Insellem it-telespettaturi ta' TVM għall-edizzjoni oħra mill-programm Realtà. It-trasport pubbliku huwa wieħed mis li huwa diskuss fil-toroq, kif fil-kull fejt fil-restorans, fil-kafeterijaż, e, tana il-poplu Malti l-ħin il kolli jiddiskuti dwar jekk it-trasport ija ċimur għall aħjar jew ija ċimur għall-ħar. Kenna bidla fil-gvern ftit ta' xurilu u il-trasport publiku reġa kien fuq l-agenda ta' dan il-gvern iġdid. Pero qabel biex naddi biex nibdawn id-diskutu il-diskussjoni dwar il-trasport publiku Aħna għanna maħna l-peri Tony Bedzina minna ħata l-Partit Nazjonista għanna l-Ministru Joe Mitzi kifu kol istru Jeremy Kamilleri li huwa segretarju responsabli għal-trasport fissam il Workers Union. Tajjeb li qabel naddu għal dal-program, ħan raħda dal-fiċer li ħejni ilkom. Fiċer differenti mis-sotu, mus-na għodu neħidu, xamlet l u kif bħdijaw il-karotzi si tal-linja f-Malta. 70 sena ilu, id-destinazzjoniet tal, il tal karotzi si tal-linja kienu jinaħrfu bil-kuluri ħamra b'fax aħdar kien il-kulur tal-karozza li kienet tieħdok iż-żejtuna. Ħadra ċar għall-kottonera u aħdar skur għal taslima. Ta' brikrikara kienu ħomor kollha tal-mosta kannella u bojt faxxa kaħla tal-milliħa. L-eliminazzjoni tal-kuluri li dan l-axar ed nerġaw narawom fit torqotana u li kienu attrazzjoni turistika fjom minfusom kienet parti minn riforma il-li saret fi s-snin 70 il karozzi tal-linja saru kolla kulur wieħed u d-destinazzjonijiet b'dew ikunu marufa bin-numru. L-eliminazzjoni tal-kuluri u l-introduzzjoni tal numri bidlu għal kollox is-sistema tat-trasport pubbliku. Imma riżultati mixtieqa ma u qatt. F'kull elezzjoni ġenerali li kellna minn dawk is-snin il hawn tista' tgħid li fil-manifest elettorali kull partit wieħed riforma fit-trasport pubbliku. Saru tibdiliet saru riformi. Imma l-problemi, anke kxifti tal-progress kienem, bawem. Ċertament li mhux l-ewwel darba li fid-diskors tal budget smajna li l-Ministru kien min kien, iħabbrilna li n kienu lew bil-pattu l-kundizzjoni iżda li s-sidin tal-karozzi tal-linja itejbu s serviz Imma t-trasport pubbliku problema kien u problema baqa'. L-eks ministru Austin Gatt li fil-leġislatura l-oħra kien il-ministru responsabli mit-trasport, wiet li r-reforma li kien daħla li għal-gvern preċedenti kienet setwassal għal-bidla tant Kienu eliminati mit toru il karozzi tal-linja l-antiki, waslu dawk tal-kumpanija Arrifa. Din inatat ir responsabilta tat trasport publiku. Flow il-ġranet, konfuzjoni sħiħa. Problema tal-bidu, jew kif jgħadu l-Ingliżi, teething trouble. Għaddew il-ġranet, u l-problemi xiftit jawis naqsu. Kien mank għetit jib brota ġodda u oħrajn aktar spessi. Imma lan li kolna sistema li tkun gawdi l-fiduċja tal-maġranza kbira taċ-ċittadini, bittama ġustifikata li jonsu l-karotzi fit-toru, bil aktar nis, jibdew jużaw il-trasport publiku, ba' amant u għadu man sal-lum. Għalix. Mela, għabel naddu għall-ewel domanda l-ministru xtaqtu kol nħabbar li aħna stidinna li l-kumpanija arriva u tajt il-biraħ billej għalu li umma ma li kumprudenti li għattendu minħabba li palissaddejn id-diskussjoniet. Pro nixtieq niċċara wkoll li kull darba li aħna sedinna l-arriva sew issa sew żminijiet oħra, id-domanda dejjem kienet l-istess li ma jistax jattendu għaliex dejjem ikunu għaddejjin xi tip ta' xi forma ta' diskussjoni. Però aħna xorta nħossu l-poplu Maltu għawċi għandu dritt ikun jaf il-fatti, ikun jaf l-affarijiet jġri jiġri u se jiġri fi żmien li ġej. Aħna Ministru it-Trasport Pubbliku. Reġanna l-istess problema. Kenna id-gergir qabel, U jider li reġa għanna ċerta d-gergi rissa. Skuzi, mux reġa l-istess problema. Għat għanna l-problema. Mela teġġa' li għanna reġa l-istess problema. Le, l-istess problema b d Il-problema mux għanna reġa għanna għadem il-problema, għax għadem mus solvuta l problema. Jina l li għamiltu għat għallimt biex nara daqxej ġġara għabel. Ġġara għabel li għank il-partijt li kien fil-vent għan tal-isma. Għamel aspettattiva kbira li sejkona state of the art mill-rapport ta' telfa tal-partijt li jom il-lumiet l-oppozizjoni uħroċċar il-li għamlu zbalji, dikja xaħġa u għamlu għablaġla. U jina, minn dak, mux biex nikritikat n nuzom jitalimt. Allora jina jitna reżat, xini l problema biex uħed ikun jistaj solvija. Mela jina ir li jem dil-problema, mela mux jissraġġa d kienet jem u għadem. Ir-rekonosċejt xini problema u bdejt naħdem fuqa biex n problema u mxajna b'tali mod. Il-loħħa li għamiltu li smajt li l kulħat biex jgħid l-opinjoni tiegħu mal-problemi qed jintaqa' suġġerimenti u kollox affett min daw. għaslu waslu l-menti, waslu suġġerimenti, waslu kollox. Ġew analizzati flimkien mal-pubbliku in ġenerali kien hemm il-Kunsilli Lokali wkoll għax huma jaslulhom ħafna wkoll il-menti min tal-lokal tagħhom, u għala anke nkun hemm problemi u koll fil-lokalità tagħhom, għalha smajna dawk ukoll għala li analizzajna kollox. Rajna, xem nisir, għallura rajna il-rotot kif għandhom ikonu rotot. U bdejna naħdmu biex jisiru rotot u kif ġow l esti rotot li jiena kont wet il-li sa novembru il-rotot ikonu l-esti fil-karta jifiri bħala maħdumi. Jiena fil-fat l qabel għabbel u bata għaddenju għom l-arriva biex għet jara sambat kif sanim xur għoddim biex jieħtlu fil prattika Illa li x problemi li jem. Għadam il-problemi jem, ija kustjoni ta' rotot ta' xalix. Għaxi rotot se kriterijaw, la' kaddak il-problemi. Li jem, bħalissa xinu ma' problemi? Problemi biex imoru, ma karotzi ma' ta' jkunem il-ħin biex jimorru, ma' jimorrux. Karotzi illi li se post li bizzejjed biex jitellu n-nis, spazju biex jitellu n-nis, għat ikunu mu uħallu nis Uħra il-li ikun jabżu rotot minn fej jaddu, ma' ta' se post jem rotot li mil bil-rotot M-rotot ed-din emmekar xej għax ma jabbux nis, u daw laffariet kolla. Mela, aħna rajna daw laffariet u s-sabdejna me rotot Issa, bat ovjament, ma maffariet uħra x-wihet jame, imma biex jissa tasar fil-prattika, u bat inti, tit-tibda tara x rotot ċirikjedi u ma jirikjedi x fil-prattika, et tista meċida pil-rotot. Basikament, inti bat il-punti, kolla li ħahna ħri t-lufi għom fi matur ux il realtà jismu il-programm. U bat il-realta. Il-realta u rekonoċċajt li jen problema, il-problema jirrit tinkunnaf xini il-problema essaċ. U xa passi rtun jihdu mxin problema. Ekku, ministru, skontra porti fil-media ntqall li l-arriva t-istat t-tla jek kompli t aktar flus. Jida li mimmet għabdi t-topra t-lfet fuq 35 miljon euro. Għandek jil jek l-arriva ux minnu jowle, ħajt il-u jaw le, jaw they're calling your bluff. Isma, il-medja ta' jitaqna fħed, per eżempju, milux il-gazzetta lokali għallu, li kenna l-qa taħra ma l-arriva u l-qasbis t-għajna maħħon konna, jina ma t-għawx Niftakar, pero emxie hi l-arriva kus-sit noqta t-kasi fil il-medja, L-arriva, jemxie hile kusse titla jow. Jemxie kustjoni, kustjoni kolla minix għaw jiet jow il-ministru responsabli biex noqt nara it titla l-arriva u ma titlaċ x arriva li jiet nara il-servizz jitjieb u da klejm issa kif u mux kif, u jiet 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 is il-servizz. Aħna mxin, mxin pas-pas, pass sottu metta rotot, issa naru minn emmek. Ok, ministru, parentijat li jekk l-arriva kalla titla, Matenti ti fajdak l statement, għal-kem kienem fuq imxiet naħseb fuq l li kienem li fl-eventu li t-tlaqla l-iva. jien għatman li t tlaq l-iva. Jiena kienem. Isma, jġriġ jġriġ. kull ħagħa t-istat jġri, per-fost t-tipjana għalija. Għalix, per-reżempju, għala xamilna ħna? Mela l ewwel ħaġa li konna minna mitkellem inċidenti tal-bendi basis. Rridna naraw u l-servizji p Rajna, minn minn Rajna u għamilna, pjan, u ba' għamilxie xol. Meta mba' traġa għamit kristjoni uħra illi mba' t'itukurem l-iskejjed, rajna kol preparajna kol għabel biex il-servicji b'għaddej. Mma' aħna id-dunu preparaw. Għal kull konti eventualita titti prepara biex inti mux t'iġi xok fuqek sajjetta u mba' tisbicħa illi il-servicji ta' transport publiku jgħaf sobtu, ma tista' taċċetta di. Inti prepara lija, mux fi تتي بريفار okay. كل كل حاجه ايفنتوالز انت انت لي لي اون بلان بي اي شنو ذا البلان بي؟ البلان بي هو اللي يجي شي جو سيرفيس يبقى اما ياك في الافنتواليتا لا بس ما توش الافنتوال كل الافنتواليتا تنيد لك السيرفيس يبقى اما كيف يبقى داي ما يكونش يبقى داي ما وريتكم تجا متى كنوا بندي باسيس بين سيرين

xieġri minnu. Kiko, għaw kisersiju. Ikun unkluzif plan B. Kiko, ma titlaċ. Ma nisġa minnu nitkellmu kelmu le. Ma la għarra jgħal ma jemmin tiet tasib l-istatijt lu ma staċ titla. Efri mux dak l-argumenti, ma l-argumenti ju. Isma, il-trasport publiku biex inti tiprovdiħ. Bifossi t-xufjera. U jekk il transport publiku jtjib għasajjer. Ma la xufjera bifossi t-jib u Jeremy, inti il ħamis li għadda, l-axħar incident li s-sanna nafu li li kena ma najdu l Il-ħamis kena mlaqa bej l Union inti pala reprezent tal-ħaddima mal arriva Pero intom għal xiraġuni partikolari tlaqtu l-bara. Malla, jena kifet jajt il-ministru, kifet jajt jent għanzi, pal-issa d spekulazzjoni fil-medja li hemm il-possibilita li l arriva ma t Malta. Ija possibilita, pero kif jista forsi jifem il-ministru, kif tista anki forsi jifem inti, spekulazzjoni ġip inċertetza. U l-ħaddi tal riva fuq u ma inċertu u ma inkwetati fuq il-futur taħħom. U naħseb li rajt li sowmet taħra xet jienatux muxinat, jiena ħriċ press release pala union. Fejna għanna li l-ħaddi ma u għadna u kolli pala General Workers Union ninsistu għansi li jekħaj kunem fil-futur li jimpattaw direttament li l-daw l, -l, l aħna kunun voluti. Aħna pala juni maħna xejna aktar f'leħen il ħaddim U għaldaq sant għanna drittin kunu nafu xħet jġri. Mek mortu mek mux pala reprezentanti taħħu? Għad, għad, mek għad, għad, Imma, inti għad, għad, l għad, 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 press release fejn għad, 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 u għad, tħassi għad, għad, prezenti. fejn ġurnata fejn il għad, mal Jek tibqa l-arriva unek, irridu naħdmu mal-arriva biex n l-kondizjoni tal ħaddiema Pero jek fl-eventuali tal-li titla l-arriva, irridu li aħna jkonna garanzija li jibda ħaddiema ma jitkeċa. U ovjament ħatma jitlef lajxin. Ġveri, id-diskussjoni mal ħaddiema da' sekkin importanti. Wara l-spiċċat id-diskussjoni mal ħaddiema irċevej telefon mil-management tal-arriva u għallu li jisma, irridu urġenti ħafna. Jina li management tal-arriva, t għada għandi ġurna ta' mimlija, għax jina ovvijament ma' nħuħx sepp l-arriva biss, jina nħuħx sepp diversi joqs moħra. Għattiris ma' għandi laqat ma' kumpanni joħra, u l-arriva nsissit għat li għat li għakosta kollox xaħda rridun il-taqaw, għax jina urġenti għafna. U jina, minna armarit, sa' sejt għattiris Aħna għahna jistajkun laħan kelmu fuq il-futur tal l-arriva f-Malta, u risposta kienet jistajkun jkun u kol fuq situazzjoni prezenti. U Jien ovvijament, kanċa lajt laqat importanti li kelli fuq smuħra, umor nitkellem ma l-arriva. Ma l-wasalt, illa qabdit mill ewwel fuq nota negativa fejn l-arriva insistit li nitkellem wahdi minn għarri rappresentanti. Jinn ijat temmek mandi xeix naħbi minn rappresentanti un sistit li jitilaw miħaj. Fl-axħar l-arriva ċettat. Bdejna niddiskutu diskutu ħarġet il-management tal-arriva jew ħareġ karta, u għal-jisma għal-jinaf li kelkom laqa mal għal

għaddi tal mistoqsija joħra minna t-tila jisma. urġenti. Ejja naslu għal-punti urġenti li huwa l-futur tal-arriva. Il-management għal jisma li l-arriva fl-ebda man daħsi li Malta. Għatli li l-urġenta tal-laqa iwa ija l-lum bix inkunu nafu xint għal fil-laħ li kinti mal-ħaddima. U jina ħassajt dak il-ħin li kien insult meta għanna dak il-ħaddi ma kolla saqsu sejġi x-ma jġri, jien u l-arriva tħoss il bżon tal-għaw urġenti, ija biex niddiskutu diskutu x-jint għalbej u l-ħaddi l, l frankament, u jina manħobx x-nomat il-diskors, tal-management tal-arriva. Ok, imma, ok, tlaqtu l-barra, deċizjoni taqom ħattua, pero mġaressa, kif bajtu maħu? Sissa, min dak izmin law, għat risposta. ċveri aħna tlabna Eh, li ovvjament nkunu nafu xie xsep għanda l-arriva l-futur, pero maħadna ma ebda risposta. L -l ar -arriva, l -l -arriva li jettin kvetani jiena jessa pala arriva li l-arriva fil-wakt li fl-qamijaj tajt li ebda xsep li titla. Pro l-arriva taf li spekulazzjoni xa addeja il l-ħaddi Barra l-publiku in generali fossi l-ħaddi ma taħħa. Naseb tajjeb li nċeraw koll li l-qassa fejjina informat li mkina għadu ma kienem xi tipo taċa ħda dwar dan. Dik li jettin kwetani. spekulazzjoni, pero mkina l Kamajdek brajen, l spekulazzjoni edem ħat mu jiġdu. Pero ekkinti għandek kumpanija, kumpanija responsabli, tkun il-ewwel wahda li l-ħaddi ma taħħa U ta' id-dunum sma' dawnu ma' spekulazzjoniet, we are here to stay, kif għallu li li, u l-għoddim. Pero f'lebdaħin la' riva, f'daw li spekulazzjoniet kolla maħarġed biex jisserra ras l-impiegati taħħa. Instessa ta' id l la' riva kella l-opportunita t-ġi l-lum biex jisserra ħras l E Irrifjutatu kol. U jena naħseb li dik ija Bi' rispet kollu lej la' riva. Naħseb jenu għasta responsabilta. Pero, ħan l kolla, Em, kena na, naril iva kena diskussjoni jitna nari l-ħamis ma l-Riva ufti jemna ma kommentawx l fil-li dik li għalu li veru il-li ma ne kommentawx kiena d-verita jiena l-lum eh, kelli li kienem il-partijt politiku tal opposizjoni għal kalli niġi, pero u koll, u koll, għan koll, u koll, nistunġiru hi u koll, li biex jizom. Ministru, ministru, na, ma problema Onorevoli, jina nifem li ċertu għaffariet li ridu jinżamu konfidenzjali ċertu diskussjonijiet, pero l-arriva għanda u koll. Jek man għandeb titla, ma l-ħaddima ta' ċertu min dan. jina diskussjoni ta' dejn u għem proposti, għalek laffariet, il-proposti ma t-kuċ ma għet iċċanali z-zom laffariet. Pero minnaħal-ħohra jina taġġat kellim tifiri publikament, tifiri fejja t ismu Il-karotzi tal l-linja, jifiri trasport pubbliku ti' b'għaddej. Dawn. Min sej suqo? Mux id driver sej suqo. Mela, l għal għaddej iġri ġri.

għed risolva ruħa sew. U jider ovvi għanna l-arriva li għanajt forsi ma ċerta setturi tal-medja nista nitkellem għalija. Kam il-darba s ma jacċetta u xieġu. Allura, il-poplu mbaħt jidakħal dik kif najidu bl-Inglis uncertainty li mandekx ma tafxet jiġru u muxet jiġru u naħseb li il-poplu jikollu dritt u kun jafxet jiġru koll li k'njemżon li t-tħolli reforma naħseb di kullħat jaqbel maħħa, anka l-ministru kun qabel maħħa. L-reforma li d-dati s-sirġi, minn għat naħseb mux bli Saru ma daħlet r-reforma, jina naħseb li saru problem aw saru zbali. Per eżempju. Pero għalli zbali li għamilna, naħseb, pat-tejna għares l-elezzjoni li għadditi. Il-problema jgħi, ile... li anka qabel l-elezzjoni li għaddiet, il-Partit Laburista u fil-manifest elettorali tiegħu għal li kien jaf li kien hemm il-problemi għal ukoll li ħajamel minn kollox biex is-servizz pubbliku jitjieb fi minn qasir. Dan anka qabel l-elezzjoni f'diskussjoni li kellu x'intervista li kellu llum il-Prim Ministru ta' Malta. Kien qal li fil-jiem li ġejjin tinsix qabel l-elezzjoni kienu għat fuq program biex appena jkun hemm jekk jkun hemm fil-fatt kien hemm il-Partit Laburista fil-Gvern ikun jista' jittekil il-problema mill-ewwel. Ir-realtà il Ir-realtà il-ġurnata hi li għaddew tmin xuw u x'sar jiena nitkellem ma' nistgħu barra minn iċempillek turċivi emails. Il-problemi mux tal-li ma ġewx ittekiljati tal l-lum il-ġurnata żdiedhom. Għan saħsik, peri, xinu ma l-problem li jinti fl-opinjoni tijak ki forsi għanke ma nisli kalmu għzdidu? Mill-li ma setu? Problemi. Eżempju. U għadda minnom anka li nħolqot ċertu inċertetza fil-serviz publiku, għan bat għandek problema li zjiet għamont fenomenali traffiku. Sa, kull minnet jismu għana kullħat jaffiġi Kinem Kienem problema għabel, pero zdidu għafna jessa.

traġġet ta' kwarta jiġi knofsija jiġi tla' kwarta. Illum il-ġurnata minn ħamistijim, tlettijim jek mux erba. Traġġet ta' kwarta jiġi ksati. Minti stess għada kamat li taqbel li kalla s-sir reforma ġifiri. Ovvjament, tal-gvern, l-lum edin fil-gvern, l il-reforma. il-problema jien li s-servis l-lum ġijar mill-li kien. mill-ġista Il-lum All right, eh, Zdiedu l-coaches. Ma taqqalat il-problema tal l-bend bil-low floor, personu b-disabilta, għadhom jistaw jaċċessaw. l-air condition, tele l-air condition, fi l-lom il-ġurnata, koċ mal għatrit l-air condition. Ok, ok, ministru, fil-qasir ħafna, għaxan għanna program. Għanna, għanna, Jekk jiena meta tkellimt ma' kużajt il-ħadd ma' mhix affarijiet issa jekk ġaru affarijiet li qed jgħid minnhom li m'hux korretti, ejja għandi dritt nirrispondi. Għax m'hux korretti. Qed insaqsik. Mela, l-ewwel ħaġa li għamilna għedna naħna, hija friq saż minn possibbli. U friq saż minn possibbli se nagħmlu, aħna nerġa' ngħid. U wedna għannija kif se nimxu. U hekk għamilna, rajna speċjalment qed tallimna mill-iżbalji li għamiltu intom għax iddikjarajtuhom intom wara t-telfa, qed tulli tajtu aspettattiva kbira, għamiltu żbalji u aġġildu. Mela aħna. Mussarnu dak li zbalji li saru, uħarissan biex ma namluħomx, u xa minna, jiva minna pjan. Mela l-għu għal-rajna il-situazzjoni kifini, u xinu ma problemi u n-nis, min nis et n-nis, u mill-esperti, għax n-nis u ma esperti u ma juzawom, u għarra li għana d-dżajna kollox, emmekket namla il-rotot feudu jimorru, mela bdejna minn Bil-rispet kollu, jekk ma nistax nifem jena illi sar xaħġa f'daqqa wahda illi Il-tripal jgħan jgħu għafda jew s-sitxur jgħu għaw xaħġi biex kunin kodġesċin, jgħak jenem l-inċertezza, daħlet minn qabel. Għax jinti stet stesset, għamiltu zbalji u pattajtu għal-jom, jifri għara sitwazzjoni stima situazzjon ġibtuħ, jifri trasport publiku, u veru ġib dak-izminiet, jessa tu għattiġi tajdi għet jizdijedu l-problemi, jizdijedu l-problemi. Skuzi, sa' kem kienem il-kwistjoni tal-bendi bazis, kienem il-problemi u baqwem. Tantu għek, il wieħed jista' jirrekon jara jekk hemmx problemi żidut jew minn qabel tara illi l-multi li jeħlu qasit li jagħmlu l-ariva. Il-multi li jeħlu l-ariva baqgħu l-istess li kienu qabel, il-problema baqgħet l-istess. Imma mhux dik il-kwistjoni, ma mbagħad kien hemm il-kwistjoni tal-bandi basis li nħarqu. Isma' inti x'ti Tipretendi Ti pretendi kollu korruzzi biex imuċċa ħadd jimmaħruq. Jow dak il-prekawzjoni li ħadd u għallu għakinem kontenġi siplen biex il-trasport jibqa għaddej u ba għaddej u Mujn ti mux tittara mill-li available biex tħalli s-servis publiku jibqaddej. Jina nifima, illi mandom x-low floor, nifima, imma t-mix t s-servis, t-iprovdi jiktar emergenza, u għalek jgħak jgħat emergenza. Imma sejdi x-tritt inti ta' jgħu niprovdi s-servis t-emergenza u ħanaraw x-ġara mill-karossi tal-bendi basis u ma jgħabdu x-nissu mutun nis. Għax il ħabna li s-sata muttu u kienem qasid gbar

il-kredibilta li kien jem ta' trasport publiku intilfet minn qabel. Jien il li jem il problema il li problema għadem u li ma solviċ roħal problema imma bdejna namlu l pjan u bdejna ta' rotot l-owel. U nejdu mela, laqdaw issa me ta' jem il-rotot l-esti jibdi jahdim il Issa xirdu namlu. Irdu naraw. Kif si jahdmu daw l-rotot għalix? Għax tit karotzi iktar u tit affariet iktar. Issa daw l affariet ovvjament, jidju diskussja hemm l-agreement, jem il kontrakt

fil prattika għabla ma fil-pratika, il-publiku ma stax juzza trasport publiku u kollu fiduċa fil-trasport publiku, imma biex ta għal il-fazi, il-jaw il-fazi jissa delikata, għax il-fazi delikata s-sajja, nisma t-rinġib karotzi, biex ta' metti dak k-serviz, u tibda d fil-fazi, li daw jihdu zbin, anki biex biex t-importa karotza, biex t-ġib karotza, għandeg biex t-ċur Ministru, għabla n-komplu Inti bat ma punt li jgħu għahda mill-domad li jgħin iċtaqtin Il-rapport l Il-poplu għan barra ma' jħadux. Il-rapport dwar xie kawza il-inni rinfu. Il-rapport għat-tattendi, mux il-rapport xie kawza. Inkesta. Għad-tattendi. Għem inkesta. Li jgħidu xafna ffajet difetti u xaffet li k'il-emmu ffajet li nstabu la ffajet. Għadux jgħimu ċert. L-isma. Dana. Ifi, il-rapport jgħat-temmek. Għahna kena il-transport malta għamlet, għabdet ta' esperti mxamna na' zuma. Rajna na' zima, għahna mxna' u situazzjoni tal-bendi bazis. Kifni? għax inti ma tistax barra dawn. Jekk ma tkunx qed skont il normi jgħid dak li biex kun fit-triq. Allura inti trid la, x'ġara ma ġarax, mhux aħna niddeċiedu. Ma minna l-għażi li jagħmlu transport Malta x'ħareġ. Kien kesta inkjesta u didi kesta maġisterjali tara issa, mux minn Il-diktana. Ma l-analisi ta'kom li il-li għas-sata għas-sajf, il-li aħna mill-l-nażil li għas-sajf għana, naraw, il-li jismadina mux għabdu għal-karotza. Għateve, imma, neġaniet, jena, kikur jena għalija kontin l-ob kontin rapport, imma, imħabba sigurta, kienem rekomandazzjoni. Emmek, biex dan, maħi ġiġi publikata, xista, ipoġi riskju u xaħti f-sijabuza minn dak li jemmeriktu fil rapport biex jisseċħa għamil ċertu għaffariet u jissi uħlo ċertu incidenti. Ok, intom, in il-ġerka z-Union kontu. Jek men seħs mill kif kena mittini ħruq fuq bendibas mill l-awwel rix tu titkal mutu li kunem inkjesta serja independenti dwar dan. Ekku, aħna ovjament malli li hemm m ħruq inkwetajna. Ma rri mittini ħruq da viċin inkwetajna ħafna. Uħriġna ħriġna mill awwel minna laħu urġenti mal arriva li jassigurarna li ħat għamil inkjesta independenti. U ovjament fdin il bdew nna li u mawkol jinsabun jinsabu u ma jiridux li weġi xaħat. Il-ħaddima. Il-ħaddima, pero ħana ovjament pala l-ikbar tal-pajis, għanna l-interess tal-ħaddima l-ew l-qabel kollox. Pero għanna l-interess u tal konsumatori ġviri, xafna minnu mu maħaddima u kol. Iba, mal U l-arifa assiguratna, l-ħajkunem din inkesta Pero sa manna lum għatmanna ebdaħjil taċġara uċ maġġaraċ. Aħna pala union, l l-priorita iwa, ija safety. Ija safety. Sa inkunu min kunu ċerti li huma safe, aħna għanib għan u li jintu daw il l-bendi basis. That being said, naħseb wara li għadda ċertu zmin, nissa naħseb wasa li zmin, nin kunu informati taċ l